Salm. Fraħt meta qaluli immorru f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejna fil-bibien tiegħek Ġerusalemm. Bonġu ħbieb, ħan nistaqsikom xi ħaġa jekk ma importax. Darba kontu għettuli li t-talb nisrani huwa pereżempju tifħir, adorazzjoni, talba għal xi ħaġa għalik jew għal xi ħadd ieħor, ringrazzjament u hekk. Tafu li jiena nirrispetta r-reliġjon nisranija, rrid nistaqsikom, intom l-insara, kif titolbu talb bħal dan, bliema forma? Ok, fostna l-insara dejjem kien hemm 3 forom ta' talb. Ta' bil-kliem, ta' bil-ħsieb u ta' bl-ħsieb. Jekk trid tkun taf iktar il-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika għandu kapitlu tajjeb dwar dan. Issibu fuq l-internet. L-ewwel forma hija meta tajt bil-fom dak li jkun hemm fil-qalb. It-tieni forma ta' talb hija il-meditazzjoni, meta fil-kwiet bil-qalb u bil-fidi nixtar bil-ħsieb xi versi mill-iskrittura jew xi ħaġa oħra. It-tielet forma ta' talb fostna l-insara hija l-kontemplazzjoni. Din hija meta nibqa' miftuħ mingħajr ħsieb quddiem Alla b'attenzjoni ċara fil-ħemda ġewwinija, fil-fidi u l-imħabba. Attent! Taf x'qed ninnota fihom kollha dawn it-tliet forom ta' talb hemm il-qalb li trid tinġabar fil-qalb. Iva, eżatt. Tant li l-iskrittura tagħna tgħid aktar minn 1000 darba illi it-talb jiġi minn qalb. Il-qalb hija l-post fejn ngħix, fil-font. Il-post tal-verità. Ġieli qrajta din fil-Bibja tagħkom u l-bieraħ kont qed naqra d-diskors ta' fuq il-muntanja u hemm Ġesu kien qal fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Ħalluni jara dik is-sentenza nafa sew. Dan l-aħħar dħalt waħda l-ġewwa, ħanħares lejja nnifsi mingħajr ħabi. U kelli nammetti illi t-teżori f'ħajti huma r-rebħa għax inħobb nipika jien, il-fama u l-flus. Veru illi qalbi hemm tkun ukoll kif qal Ġesu, u minn qalb bħal din kif nista' nitlob? Kif nista' niltaqa' mal-mulej? Għalhekk kont qed insibha bitqila li ninġabar fit-talb u nitlob. Iddeċidejt tagħmel xi ħaġa dwar dan bħala nisrani jew? Hemm vuċi tgħidli li waslet is-sija biex inqum mill-irqad. Qed nipprova nbiddel ix-xwabel tiegħi f'sikka tal-moħriet u l-lanezz tiegħi fil-minġel. Bħalma qal Iżajja. Fimtek ħalli minflok il-konflitti ikollok ħidma sewja u bil-minġel tiġbor il-ħsat it-tajjeb. Iżda t-teżor tiegħek irid isir Alla sabiex qalbek tkun fih u tkun tista' titlob sew. Naf. Issa qed nagħmel ħilti sabiex ninfetaħ għall-mulej u nara f'kollox lilu bħala il-veru teżor. Intom l-insara kultant tispirawni. Nawguralkom.